Il-paċi magħkom. Hekk ħsibna biex matul din is-sena l-eżerċizzi tar-randan se nkunu fuq tliet ijiem u matul dawn it-tliet ijiem se naħsbu ftit dwar tliet sentenzi li kien iħobb jgħid ħafna u għallimna diversi drabi il-fundatur tagħna Dun George. Se nkunu qegħdin nirriflettu fuq kull waħda minnhom biex permezz tagħhom anke insaqsu ftit li nafusna kif aħna mexxin matul dan ir-randan u fil-kumplament tal-ħajja tagħna. Is-sentenza tal-lum, sentenza li min jaf kemm il-darba smajnija u tlabnija, hija sentenza sabiħa Sinjurella, żommni dejjem f'idejk. Hija sentenza li hekk tpoġġina ħafna fis-sbuħija ta' Alla illi nistrieħu fl-idejn ta' Alla. Dan Alla li aħna nemmu wkoll li sar bniedem bħalna u li kellu wkoll idejn bħal ma' għandna aħna. Hekk kullum matul dan il-ftit ħilli għandna se naħsbu ftit fuq dawn l-idejn ta' Ġesù illi tant, kif kien jgħid Dun George, tant ħabbew lill-bnedmin. Dun George kien iħobb jgħidilna biex inkunu ħbieb tal-Evanġelju. Hekk sentenza wkoll li min jaf kemm il-darba smajnija, is-sentenza ta' Dun George inkunu ħbieb tal-Evanġelju u li nisimgħu il-leħen il-maħbub. Se naraw hekk tliet mirakli żgħar ta' Ġesù, illi fihom se naraw il-Ġesù juża idejh u b'mod speċjali imiss il-minu batut. U l-ewwel miraklu hekk li se nisimgħu huwa mill-Vanġelu ta' San Mattew, kapitlu 8. U jgħidilna hekk. Kif niżel minn fuq il-muntanja, folu l-kbar marru warajh. U resaq fuq u wieħed l-ebrus. Inxteħed quddiemu u qallu mulej, jekk trid tista' tfejjani. Ġesù mett idu messu wa qallu irrid kun imfejja. U minnu fih ġismu indaf mill-lebra. Wa qallu Ġesù qis li ma tgħid lil ħadd. Iżda mur uri ruħek lill-qassis u għamel l-offerta li ordna Mosi biex hekk tagħti xhieda li inti fiet. Dal-miraklu hekk li jagħmel Ġesù il-fatt San Mattew jibda kif niżel minn fuq il-muntanja. Għal fejn jagħti dan id-dettall? Dan id-dettall huwa peress li Ġesù veru kien għadu kif kien fuq muntanja u fuq din il-muntanja kien għadu kif tagħna dik li nsejħula il-liġi l-ġdida. Jiġifieri kif għandna nġibu ruħna ma' xulxin. Kien hemm il-liġi l-antika, il-liġi ta' Mosè, imma Ġesù kull darba jgħidilhom jinnejdilkom. U allura meta niżel minn fuq din il-muntanja u ltaqa' ma' dan il-lebrus u Ġesù fil-Vanġelu nsibuh li warah kienet imorru folu l-kbar ta' nies, dan il-lebrus kienet fisser li dan il-bniedem kien ikkundannat għal ħajtu kollha li lejh ma jista' jersaq ħadd u hu ma jista' jersaq lejn ħadd. Din hija xi ħaġa li ma kienx biss fi żmien Ġesù għadha teżisti l-marda tal-lebra għadna nsibuha diversi pajjiżi disgrazzjatament. Hija marda li inti tibda titlef is-sens of touch, ġifieri inti ma tibdix tħoss, tibda titilfu dan. U allura l-ġisem tiegħek imbagħad jimrat, nervituri jimirdu u inti
tibda anke titlef partit mil-ġisem tijak. Fizmin ġesu nis bħal dawn kienu mistkerħa, ħadd ma jrid joqogħdejhom, u bir-raġun. Ma kienx hemm il-mediċina li għandna llum li din il-marda fil-fatt tista' titfejja. U hawnhekk Ġesu ma' dan il-bniedem illi jmur quddiem Ġesu u b'fidi kbira jgħidlu tista' tfejjaqni. Ġesu mingħajr ma don joqgħod jaħsibha jgħidlu irrid kun imfejja. Ma sa Matteo jtina dettallu jgħid mettidu, messu u qalu. Vi Ġesu ma ddejjaqx imiss il-bniedem li kien marid din il-marda. Kienet xi ħaġa li min kienet jaraħ dak il-ħin kien jaf illi qed jagħmel xi ħaġa li tmur kontra il-kultura ta' dak iż-żmien. Bil-fatt Ġesu bli għamel laqqas biss seta' jidħol fit-tempju. Jekk inti tmiss persuna dan it-tip inti titniġġes. Però Ġesu il-moħħ tiegħu il-qalb tiegħu kienet mal-bniedem batut. Illum kif għedtilkom din il-marda da teżisti, li dilu qrajt fuq wieħed tabib u li kienu koll professur surgeon jopera lin-nies, Dr. Paul Brand, li dabaq magħruf fid-dinja kollha għas-sem kbir tiegħu biex jgħin nies morda bil-lebra. Fil-fatt dan miet fl-2003 ftit ta' sinilu u dan għamel ħafna żmien twil fil-missjoni fl-Indja. U hemmhekk iltaqa' ma' ħafna nies bil-marda għadha teżisti hemmhekk għall-pajjiż sal-lum. U da jirrakkonta wieħed mill-kotba żbieħ li kiteb illi reġa' ġie ppubblikat fl-1997. Dal-ktieb interessanti li jismu Pain, ġifi tbatija, the gift nobody wants. Itbatija ir-rigal li ħadd ma jrid. Vero, għax itbatija ħadd ma jrida u ħadd ma jixtieqha. U da jirrakkonta li darba mar hemmhekk u bdew ġejjin dawn in-nies morda bil-lebra u mar wieħed quddiemu u dan ma ddejjaq xejn imissu. Imiss li dan il-bniedem marid. U dan il-bniedem marid dan ir-raġel beda jibki. U dan inħassab Dr. Paul. Speċi qed jibki xi ġralu. U kien hemm nerz ħdejh qallu taf għalfejn qed jibki dak. Dak qed jibki għaliex f'ħajtu ħadd qatt ma messu. Id-dmuħ tiegħu huwa dmuħ ta' ferħ. Mhux dmuħ ta' niket. Inti kont l-ewwel persuna li dan il-bniedem missejtu. Ġesu hekk għamel li dan il-bniedem mistkerra minn kulħadd Ġesu jmissu u jfejn. It-tieni miraklu li se naraw ta' Ġesu jmiss din id-darba mhux bniedem lebrus imma bniedem għama. U għama mit-twelit. U l-istorja hekk tgħinna b'mod tant sabiħ l-Evanġelju ta' San Ġwan u jgħidilna hekk. Kif kien għaddej lema raġel għama minn twelin. U d-dixxipli tiegħu staqsewh, Rabbi, dan twilet għama għax din hekk stess jew għax din bul ġenituri tiegħu. Ġesu jgħidlek, mhux għax din hekk jew il-ġenituri tiegħu. Imma ġralu hekk biex l-Emil ta' Alla jidher fih. Sakemm għadu binar jeħtieġ inna nagħmlu x-xogħol ta' dak li batni, għax jasal il-lejl meta ħadd ma jkun jista' jaħdem. Kif qal dan beżaq fl-art, għamel minnu qisu tajn u dilek bi ħajnejn ir-raġela. U qallu mur inħassel fil-menqa' ta' silba. Din tfisser il-mibgħut. Mela dak mar inħassel u ġijar. Il-ġirien u dawk li soltu kienu jarawh għax hu kien tallab qalu dan mhux dak li kien joqgħod bil-qiegħda jittallab. Xi ħudt qalu iva hu. Oħra qalu le,
ma jixbi. Iżdu għalilom, jienu. Għalulu, mela kif infetħu l-ek għajnik? Weġibom. Wieħed Ġesu, wieħed raġel jgħidulu Ġesu. Għamel ftit tajn? Dilik li għajni jgħabiħu għalli mur fissilwa, unħaselim. Mort, insilt, u ġejt nar. Għalulu fejn u dar raġel? Għalilom, ma nafx. Ekk interessanti dan il-Vanġelu ta' San Ġwan. Din is-silta ta' dan ir-raġel għama mit-twelit. Li tkun għama mit-twelit. Jiġifieri dan qatt ma kellu x-xorti li jara laqqas idejh stess. Da ma kellux ix-xorti li jara fiżikament il-ġenituri tiegħu. Dan illi kif insibu mbagħad aktar tard li meta nfetħulu għajnejh tant feraħ. Kellu raġul li jifraħ. Dan l-istess Ġesu messu. Ġesu juża idejh dawk l-idejn li kien Don Giorgio jgħidilna min jaf kemm fejn u nies, dawk idejh beża fl-art għamel minnhom bidejh tajn. Diliklu għajnejh, jiġifieri nitkellmu ta' bnedmin kieku kien jara daqsxejn ukoll kien imur għall-ar bit-tajn f'għajnejh, diliklu għajnejh u qallu mur imħassel fil-menqa ta' silwa. Dak mar u nimmaġinaw il dan ir-raġel jibda jar. U l-ewwel ma jmur dan ir-raġel għawek ma jidinix li mar ifittex il-ġesu. L-ewwel ma jaraw huma dawn in-nies li jibdew jiddubita u le jixbku. Però dan ir-raġel li kellu fidi f'Ġesu, dan ir-raġel jgħidilhom wieħed raġel jgħidulu Ġesu. Dan hemm ftit tajn u fejn jaqni. M'għandniex iċ-ċans naqraw l-istorja kollha San Ġwan fid-dettall ħafna tkompli fit-tul imbagħad jibgħatu anke għall-ġenituri tiegħu. Però fl-aħħar jispiċċa dan ir-raġel jemmen f'Ġesu. Ġifieri dan ir-raġel mhux biss bl-idejn ta' Ġesu nfetħulu l-għajnejn fiżiċi tiegħu, imma dan ir-raġel bl-idejn ta' Ġesu nfetħulu l-għajnejn tal-fidi. Fil-fatt fl-aħħar jispiċċa u jgħidlu min int, jgħidlu minu. Jgħidlu jienu dak li qed nitkellem miegħu. U dan emmen f'Ġesu. Qed insemmu dan il-miraklu wkoll ta' Ġesu ifejja bniedem għamma għaliex irridu nemmu li l-qawwa ta' Ġesu meta jmissna. Il-qawwa ta' Ġesu li tmiss l-għajnejn u jibdew jaraw. Il-qawwa ta' Ġesu illi idejh kif insibu fil-Vanġelu minn kull fejn għadda għamel il-ġid. Mo speċjali b'dawn l-idejn tiegħu. U għana nemmu li dawn huma l-idejn tal-iben ta' Alla. Dal-bniedem għama mit-twelit fieq mhux biss fiżikament għax beda jara, imma fieq ukoll spiritwalment għax beda jemmen. Għal-grazzi tal-Alla aħna naraw. Imma jista' jkun illi għandna bżonn illi nfiqu dak li ngħidulu l-ammat, jiġifieri hemm affarijiet li mhux qed iħalluna naraw ċar. U kemm tiddejja meta inti ma tarax ċar. Kif xi ħaġa ma tarajx ċar, iddejjek. Ġesu jgħinna biex fil-ħajja tagħna naraw ċar. U ejja nitolbu l-Ġesu li jmissilna għajnejna. Bħal ma miss l-għajnejn ta' dan ir-raġel u fejqu, hekk ukoll imiss l-għajnejn tagħna biex ifejjaqna mill-mart mhux fiżiku nittamaw li ħadd minna ma jkollu mart f'għajnejh, imma għandna bżonn ifejjaqna minn dak li naraw, minn kif inġibu ruħna b'għajnejna.
minn kif nużaw għajnejna. Jista' jkun ukoll minn meta ndawru għajnejna l-bżonnijiet ta' xi ħadd u ma nagħtux każ. Ejjew nitolbu il-Ġesu li jfejjaqna fl-għajnejn tagħna bħal ma fejjaq il-dan l-għajn mit-twelid. Tielet moment fil-ħajja ta' Ġesù li se naraw illum huwa fejqan ta' tnejn min-nies. Il-Evanġelu ta' San Luqa, illi nafu l-Evanġelu ta' San Luqa huwa dettaljat ħafna. San Luqa hu min jgħid bitru l-Evanġelu tiegħu, ġifieri jagħti ħafna dettalji. Fil-kap 8 ta' San Luqa jitkellem fuq miraklu ta' tifla u f'nofs dan il-miraklu ta' din it-tifla ikun hemm waħda mara li wkoll Ġesù jfejja. San Luqa jgħidilna hekk. Meta reġa' lura Ġesù, il-kotra laqgħetu għax kulħadd kien qiegħed jistennih. U ġie wieħed jismu Ġajru li kien kap tas-sinagoga, inxteħed fil-ġlejn Ġesù talbu jasal wasla sa' għandu. Għax kienet qiegħda tmutlu bintu, tifla ta' 12 sena li ma kellux qliebha. U għaw sejjer in-nies bdew irossu fuq u kien hemm mara li kienet ilha 12 sena tbagħti bit-tnixxija tad-demm. Kienet ħliet ġida kollha fit-tobba u ħadd minnhom ma kellu jħila jfejjaqha. Resqet lejn Ġesù minn warajh u messitlu t-tarf tal-libsa. U minnu fih it-tnixxija tad-demm waqfet ilha. U Ġesù qal: min messni? Kulħadd xi ħadd li kien messu, u Pietru qallu: Mallem, in-nies qegħdin jaqsu fuqek u jrossu madwarek. Imma Ġesù qal: xi ħadd messni, għax ħassejt li xi qawwa ħarġet minni. Il-mara meta rat li ma setex tinħeba, resqet broda fuqha, ixteħtet quddiemu, sqarritlu quddiem kulħadd ilala kienet messitu u kif kienet fieqet minnu fih, u qalilha: Binti, il-fidi tiegħek salvatek, mur bislim. Kif kien għadu jitkellem, wasal wieħed mid-dar tal-kap tas-sinagoga u qallu: Bintek mietet. Ħabtu xi iżjed lill-imam. Iżda Ġesù meta sema dan qal lill-kap: Tibżax, biss intemmen u wieħed fih. Wasal id-dar u ma ħalla lill-ħadd li jidħol miegħu li fil-Pietru, il-Ġagħbu u l-Ġwanni, u l-missier it-tifla u lill-omma. Kulħadd kien qiegħed jibki jħabbad fuq sidru mħabba fiha. U qalilhom: Tibkux, għax mhijiex mieta, imma rieqda. Qabdu jiddieħku bih għax kienu jafu li mietet. Immu qabdilha jida u bleħen qawwi qalilha: Tifla, qum. U reġgħet daħlet ruħha fiha minnu fih qamet u ordnalhom jagħtuha tieħu. Il-ġenituri tagħha staġbu għall-aħħar immu wissihom biex ma jgħidu lil ħadd bli ġar. Hekk interessanti dawn iż-żewġ mirakli, hekk kif ipoġġihom anke l-Evanġelista San Luqa, dan il-kap tas-sinagoga li jkollu tifla marida ħafna u jaf li se tmut, jmur quddiem Ġesù b'fidi kbira u jgħidlu: Għamel xi ħaġa. U mbagħad il-Vanġelu jgħidilna li fl-istess ħin huwa miexi. Ikun hemm din il-mara illi temmen illi jekk imqar tmiss it-tarf tal-mantar ta' Ġesù tfiq. U nistħajlu lill-mara minn qalb il-folla toħroġ idejha biex tmiss lil Ġesù, imqar it-tarf tal-libsa. U fieqet, tant li Ġesù qal: min messni?
għax ħarġet qawwa kbira minni. Mbagħad jasal Ġesù isib il dawn in-nies jibku ovvja. U jgħidilhom it-tifla riebda u jitku bih. U nimmaġinaw il-Ġesù imiss il din it-tifla u din tqum il-mewt. Dan hu Ġesù, dan mhumiex stejjer jew ħrejjef, dan huma dan huwa il-kelma tal-Alla. Din hija l-aħbar it-tajba li Ġesù imiss u jfejja. Anzi, ikun hemm nies li jemnu li jekk imar imissuh jieħdu din dan il-fejqa minn Ġesù. Aħna wkoll nistgħu jmissuh il-Ġesù kif se naraw dal-waqt. Imma qabel ma naraw kif nistgħu jmissu lil-Ġesù, ejja nemmnu li Ġesù ikun qed imissna qabel. Bħalma Ġesù kien jgħaddi fit-toroq u jmiss u jfejja u jgħallem ukoll, hekk ukoll illum l-istess Ġesù kif jgħid San Pawl Ġesù l-bieraħ u llum u għal dejjem għadu l-istess Ġesù li jfejja. Ġesù jrid jmissna. Mhux biex iqajjilna minn mewt għax għall-grazzja tal-Alla ħajjin. U lanqas biex ifejjaqna għax għall-grazzja tal-Alla nittamaw li kollha nsabu saħħitna. Però Ġesù iva, hemm bżonn li jmissna. Interessanti li ħafna drabi aħna li Ġesù ma nħalluhx jmissna. Aħna moħħna biex nibqgħu ngħixu il-ħajja u li l-ġesù ngħidulu titħolx fil-ħajja tagħna, tmissniex, għax nafu li jekk missna Ġesù ma nibqgħux l-istess. Fil-mitoloġija Griega nafu li jsemmew hekk ħafna allat u ħafna nies speċjali f'din mitoloġija Griega u f'waħda mill-istejjer tagħhom isemmu lill-Anteus. Dan Anteus illi kien bniedem f'saħħtu ħafna illi dan is-saħħa tiegħu kien iġiba billi imiss l-art. Kull meta jmiss l-art jerġa' jieħu saħħtu. U fl-istess mitoloġija jissemma wkoll Eraklus. Fil-mitoloġija Griega huwa Eraklus. Fil-mitoloġija Rumana insibu bħala Hercules. Dan Eraklus darba minnhom dana Anteus jisfidaħ għal ġlied. U bele jinduna dan Eraklus illi kull darba li Anteus imiss l-art jerġa' jieħu saħħtu. U rnexxielu jirbaħlu Hercules Eracles lil Anteus rnexxielu jirbaħlu meta beda jżommu maqtuħ mill-art. U fil-fatt irnexxielu joqtlu billi ma jħallix jieħu l-enerġija minn mal-art. Ħafna drabi aħna hekk jiġrilna. Ħafna drabi aħna ninqataw. Ninqataw minn dik l-għajnuna li aħna nistgħu nsibu biss Ġesù. Ġesù kontinwament jixtieq jmissna. Kontinwament jixtieq jgħidilna u jtina jdejh u jgħidilna jingħu. Miegħi inti tista' tagħmel kollox. Imma aħna fl drabi nitilquh. Għax aħna bnedmin. U kollha nafu li kull meta tlaqna lil Ġesù, il-ħajja tagħna ma marritx għall-aħjar. Imma marrit għall-ar. Anteus mar għall-ar meta telaq l-art. Aħna mmorru għall-ar kull meta nitilqu l-idejn ta' Ġesù. Signor Alla, żommni dejjem fidejk. Hekk tlabniha lis-Signor Alla fil-bidu. Wara dawn it-tliet mirakli li rajna jew erba'. Mirakli li rajna fejn Ġesù imiss lill-bniedem u dan jieħu saħħtu, dan jieħu d-dawn, dan iqum mill-mewt. Ejjew nitolbu lill-Ġesù biex fil-ħajja tagħna imissna wkoll. Ettilkom
aħna nistgħu nmissuh il-Ġesu, nistgħu nmissuh b'żewġ modi. Kull meta nmissu l-proxmu tagħna, il-proxmu li darba wieħed li Ġesu qallu minu l-proxmu tiegħi, huwa dak li qed ħdejk. Kull meta nmissu l-proxmu tagħna, aħna qed immissu lil-Ġesu. U jekk il-proxmu tagħna aħna nistmaw, tinħobbuh, hekk qed nagħmlu lil-Ġesu. Ma jekk aħna li l-proxmu tagħna ma nħobbuhx, ma nirrispettawx, u l-iktar dawk li jkunu qrib tagħna, ibda minn dawk tal-familja, tal-qasam tiegħek, tal-iskola, jekk inti dawk ma tirrispettomx, inti l-istess m'intix qed tmiss il-Ġesu b'mod tajjeb. Però il-Ġesu nistgħu nmissuh ukoll b'mod verament fiżiku. Lill-proxmu timmissuh għal Ġesu għalinna dak li tagħmlu maħattieħ u għal tagħmluh miegħek. Però il-Ġesu nistgħu nmissuh kuljum ix-xorti kbira li għandna aħna, nistgħu nmissu lill-Ġesu fiżikament fl-Ewkaristija. Kull meta fuq idejna jkollna lill-Ġesu Ewkaristija, hemm qed immissu lill-Ġesu ħaj ta' veru. U kif kien jgħidu l-ġorġ allura t-talba sabiħa, Sinjur Alla żommni dejjem f'idejk. Ejja nitolbu ħana wkoll lill-Ġesu. Illi meta jkun fuq idejna, lill-Ġesu ngħidulu Sinjur Ġesu, żommni dejjem f'idejk. Dan huwa żmien hekk iż-żmien tar-randan illi jgħinna ħafna biex aħna naħsbu iktar fuq dan Ġesu. Dawn l-idejn dun ġorġ jgħid illi spiċċaw imtaqbin. Dawn l-idejn li tant ħabbew lill-bnedmin li issa huma imsamrin huma ma jistgħu jagħmlu xejn għaliex il-bniedem tefa' jdejh fuq l-idejn ta' Ġesu u sammarhomlu ma' salib. Dawn l-idejn illi is-suldati żlugaw min jaf kif ġabuhom l-idejh. Dawn l-idejn illi Ġesu fetaħom beraħ fuq is-salib biex jurina kemm iħobbu. U allura meta nitolbu t-talba Sinjur Alla żommni dejjem f'idejk, Alla din it-talba jifhimha u jieħu pjaċir li nitolbu ilu. Għaliex Alla li sar bniedem jaf xi tfisser li inti titolbu biex inti tkun f'idejk. Għax dawn l-idejn li tant ħabbew lill-bnedmin, dawn l-idejn spiċċaw ukoll imċabsa bid-dem. U jekk irridu nkunu nafu kemm dan Ġesu llum iħobbna, mhux se jmissna bħal ma miss lill-lama jew lit-tifla li qajjimha mill-mewt, imma lilna se jmissna fid-djufija tagħna, f'dak kollu li aħna qegħdin imbagħtu. U allura jew hekk dan iż-żmien li qegħdin fih naħsbu fuq qadi. Meta nitolbu t-talba Sinjur Alla żommni dejjem f'idejk, hekk jew nitolbu biex verament aħna nkunu fl-idejn ta' Ġesu. U jekk inti tkun kif ngħidu bil-Malti f'idejn tajba, issarraħ moħħok. Għal meta inti xi ħadd jgħidlek hu gospina xi qed f'idejn tajba inti, tieħu pjaċir. Ejja nieħdu pjaċir li aħna qegħdin fl-idejn ta' Ġesu. Sinjur Alla, żommni dejjem f'idejk.